qed inniedu niċċa ġdida, dik tal-istorja oskura. Għandna ħafna siti f'idejna bħala Heritage Malta illi minnhom nistgħu noħorġu dan l-element oskur. Fosthom hemm l-ipoġew ta' Ħalsaflien, il-Palazz tal-Inkwiżitur, il-ħabs l-antik ta' Għawdex, Forti Sant'Irmu u Forti Sant'Angelo fost oħrajn. Għalhekk Heritage Malta tibqa' impenjata biex noħolqu prodotti ġodda hekk għamilna wkoll ftit ta' żmien ilu bl-attivitajiet illi ħloqna relatat ma' dan is-settur ma' din in-niċċa, attivitajiet illi kien hemm tendenza ġmiela fil-fatt għalija. U għalhekk tatna kuraġġ illi noħolqu aktar u fil-fatt għall-programm tas-sena d-dieħla tal-attivitajiet ħankunu qed indaħħlu wkoll element ta' storja oskura ġewwa s-siti u l-mużewijiet tagħna għall-pubbliku lokali biss però wkoll internazzjonali. In-niċċa ta' Dark Tourism jew storja oskura kif ngħidu bil-Malti hija inizjattiva oħra li qegħdin naħdmu ma' Heritage Malta. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu taħdem 8 feet ma' Heritage f'Malta li toħloq il-prodott fil-waqt li aħna bħala Awtorità tat-Turiżmu nippromovuh kemm f'pajjiżna u anke barra minn xtutna. Din hija inizjattiva tajba ħafna għaliex it-turist tal-lum qiegħed jiskopri l-pajjiż permezz tal-istejjer li ngħaddu dwaru. Spiċċa żmien illi t-turist iżur sit u kemm jara. Illum it-turist irid jitgħallem iżjed dwar is-sit, irid jisma' l-istejjer li joħorġu minn dik is-sit. U Dark Tourism, storja oskura, inizjattiva li ħatħalli frott kbir kemm fit-turiżmu kif ukoll fl-attrazzjoni ta' pajjiżna madwar id-dinja.